Id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina preżenta mozzjoni lill-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia sabiex jiġi rivedut ir-ruling moti minnu u li permezz tiegħu Aquilina ċċaħħad mid-dritt li jagħmel żewġ mistoqsijiet lill-Prim Ministru dwar l-inkjesta Egrant. Dawn kienu żewġ mistoqsijiet li saru lill-Prim Ministru. Jista' l-Prim Ministru jpoġġi fuq il-mejda tal-Kamra kopja sħiħa u mhux ċensurata tal-proċess tal-inkjesta dwar il-kumpanija Egrant li tħejjem il-Maġistrat Inkwirenti Aaron Buġejja u li kopja tiegħu ingħatat lill-Prim Ministru mill-Avukat Ġenerali? Jista' l-Prim Ministru jgħid l-isem, il-kunjom u l-kariga u professjoni tal-persuni kollha li għandhom aċċess għal proċess tal-inkjesta dwar il-kumpanija Egrant? Id-Deputat Nazzjonalista Carol Aquilina fis-sqarrija qal li ma jeżisti l-ebda dubju li l-inkjesta dwar il-kumpanija Egrant taqa' fid-definizzjoni ta' ħwejjeġ pubbliċi u li din l-inkjesta ġiet mitluba mill-Prim Ministru nnifsu u li kopja tal-proċess verbali sħiħ ingħatat lill-istess Prim Ministru mill-Avukat Ġenerali minħabba l-pożizzjoni kostituzzjonali tiegħu ta' Prim Ministru li fil-kliem l-Avukat Ġenerali stess hija l-ogħla kariga eżekuttiva tal-pajjiż. Għalhekk ma jagħmel l-ebda sens li deputat jitwaqqaf mill-Speaker milli jagħmel mistoqsijiet lill-Prim Ministru dwar l-inkjesta Egrant billi jingħad li l-involviment tal-Prim Ministru kien wieħed personali u bidritt bħala ċittadin privat li għandu interess dirett. F'demokrazija tas-sew ħajja u b'saħħitha għandu jiġi mħares u żgurat id-dritt u dmir ta' kull deputat li jagħmel mistoqsijiet parlamentari fit-tfittxija għall-verità u biex iżomm lill-Prim Ministru u lill-Ministru ta' skrutinju u kontabbli ta' għamilhom sostna Carol Aquilina u sostna li ma jista' qatt jaqbel ma' ruling moti mill-Speaker u għalhekk permezz tal-mozzjoni li ġiet preżentata talab lill-Parlament jirrevedi r-ruling, isir rapport fuqu u jitniżżel fil-minuti tal-proċeduri tal-Kamra.